Għalissa għenni naqduf kollegament ma' chairman tal-autorita maltija tal-medicini, il-professur Anthony Serracino Inglot. Profs, insallim lek. Forsi, forsi nisimawa min Profs, xinija il-pozizjoni tal-autorita fuq il, tal fu il vaċċin tal-AstraZeneca? U għasigur dan Bla dubju ta' xej, il-vaccin tal-AstraZeneca nistaw nejdu bla ta' ta' xej li huwa sigur. U dana huwa bazat fuq l-informazzjoni li għanna li ksibna l-birax, il-birax kienem laqa tal-Management Board tal-Aġenzija tal-Medicini Ewropea, fristess hin kien għaddej u dak il-Kumitat ninsajhullu l prac li huwa dak il-Kumitat li jihuħsib ezzattament is sigurta tal-Medicini kolla fostom il-bira kien qed diskuti kif seduta filgħodu li t-komplit fil-għaxija, is-sigurtà preċiżament ta' dan il-vaksin u rapporti li kienu deħlin preċiżament fuq il-vaksin tal-AstraZeneca. Ġi konkluż u aħna ħadna parti attiva f'din id-diskussjoni permess tal-professur John Borch fej ġi deċiż illi memx problemi dan il-vaksin. Memx għalmenu illi jider illi kull ma, ma Здесь, -ha, il rapportat ma ċedix u dal-istess kif ġi rapportat u kol mill l mhra li hija l-Aġenzija tal-Mediċini tal-Ingilterra. Dawn ir-rapportaw illi ma jidirx illi kienem każi mill-li kienem normali. Aħna b'dana kollu għalkemm il-bira ħira tajt il-parir l ministru illi aħna għalkem naħdmu b'mod totalment indipendenti taħt is segretarjat parlamentari immeċi minn Dr. Deo De Battista. Il-situazzjoni tagħna kienet b'mod indipendenti li jiena tajt il-paril l, l ministru tas-Saħħa u anke lill-Professur Charmin Gawċi illi biex jibqgħu bil-vaccin -bil normali. U dana huwa bbażat fuq fu, l-informazzjoni fu xentifika li għanna li nużaw, mux għal vaksin bis, imma nusaw għal mediċini l-oħrajn kolla. Aħna għanna sistema fej edin inħarsu li kull ma jġri fu, mux fuq dil-vaksin tal-AstraZeneca bis, imma fuq il-vaksin, il fuq il-ġiġ vaksin loħra il il li għanna u fu fuq kull medicini oħra no, u jħed li t-izom poħu illi, illi, illi l-użu tal-medicini għadu għaddej u għahna 24 sija seba tim fil ġimma nindu kraw il-sigurta tal-medicini. Kif, kif dejjem għamilna u kif dejjem nipqaw namlu bizjet intensi ta' biex nserħu moħħ il-publiku f'dan il-kas ta' dan il-vaksin. U li tiġbet l-attenzjoni li jinti f'kull medicina li tuża ma' jix memx nuqqas no li ma' jistaxi kolla side effects. L-istess daw il-vaccins, għandhom side effects taħħom. Għana rridu nuqdu no għattenti illi l-effett il-benefici għbar li għet jidru li rajna dolodu do fi xandina ta' supertendent tal-Public Health. E, Kif orridna illi il-benefici għbar mill vaccin u ma' hafna minn mill-għatwihet kien jobsol li sej kumnu u jekk hemm xi zgur żgur illi l jelbu bil-bosta awwa kbira l-iżvantaġġi li sta' l-vaksin. Ara jien nixtri nserraħ ras kulħadd illi kulħadd għandu jkompli miexi bliżet mod normal u joqgħod attent li jirrapporta kull kul side effect li jkun hawn biex aħna nkunu nistgħu flimkien mal-Ewropa fejn qed jintużaw miljuni minn din il-vaksin, naslu għal-konklusjon li tajbin fl ħel interess tal-pazjent.